L-Odwa Tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Patri Colin Sammut, il-Provinċjal tal-Franġiskani Konventwali f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Spiritu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis ejjew inroddu ħajr lil mulej illi oġbu jislifna jum ieħor fil-ħajja tagħna biex f'dan il-jum inkomplu narfu kemm hu jagħtina grazzja, kemm hu lilna iħobbna. Nitolbu għalhekk il-qawwa biex aħna wkoll nifhmu illi dan Alla l-imbierek lilna tassew iħobbna u jridilna il-ġid. Nifirħu llum ukoll mal-Knisja illi tiċċelebra il-festa ta' San Lawrenz Diaknu u Martri. Il-festi tal-qaddisin huma kollha sbieħ, iżda dawn tal-Martri lilna għandhom jisfidawna biex iwasluna nifhmu x'tip ta' ħajja aħna qegħdin ngħixu. Jekk aħniex verament lesti illi nagħtu xhieda vera tal-fidi tagħna f'Ġesu Kristu. Fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna sabiex nitħejjew tajjeb u niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Int li nżilt mis-sema biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt fis-sema biex terġa' toħodna ant il-Missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk u natuk ġieħ, u roddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex intu waħdek il-qaddis, intu waħdek il-mulej, intu waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ħeġġiġt bimħabtek lil San Lawrenz, għaddej kbir u fidil fil-Knisja tiegħek li kiseb il-glorja bil-martirju, għamel li nozzu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-tagħlim li tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit, u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jedirlu hu minn rajħ, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb il-min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila jfawwarkom b'kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub huwa jqassam bil-kotra u tali l-foqra l-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerriegħa u l-ħobs għall-ikel, jagħti u jkattar iż-żerriegħa lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Flimkien ħin il-bniedem li jħen u jislef.
Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej, li jitaxxaq sħiħ bil-kmandamenti tiegħu. Kbar fuq l-art ikun in-nisel tiegħu, in-nisel tat-tajbin ikun imbierek flimkien. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Ħin il-bniedem li jħen u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-ġust qatt ma jintemm, it-tifkira tiegħu tibqa' l dejjem flimkien. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama fil-mulej, qalbu sħiħa ma jibżax sa ma jara mxejjen l-għadu tiegħu flimkien. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' l dejjem, is-saħħa tiegħu tikber fil-ġieħ flimkien. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu d-dawl tal-ħajja jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Fis-sewwa ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħida, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb il-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod il-ħajtu f'did-dinja iżomma sħiħa għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, dan għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, lilu missieri iweġġaħ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Forsi llum meta nitkellmu u nippruvaw nirriflettu fuq xhieda, nitfixklu xi ftit għaliex għall-grazzja t'Alla m'aħniex ngħixu f'dawn iż-żminijiet fejn il-martri kienu mitluba jagħtu x-xhieda tagħhom bil-ħajja tagħhom. Iżda xorta waħda aħna mitluba nagħtu x-xhieda vera tal-fidi tagħna f'Sidna Ġesu Kristu. U naħseb illum Ġesu stess jgħidilna x'irridu nagħmlu, illi min jimxi warajh ma jimxix fid-dlam, imma jkollu il-ħajja u d-dawl. Illi rridu nimxu warajh. U forsi f'dawn iż-żminijiet li qegħdin ngħixu għandna bżonn nirriflettu ftit iktar x'jiġifieri nimxu warajh u nimxu fid-dawl. Għaliex kważi Ġesu stess qed jgħidilna hawnhekk illi aħna nimxu warajh mill-ewwel se nkunu fid-dawl u li aħna nkunu qegħdin ngħixu fid-dawl tal-mulej, jiġifieri qegħdin nagħtu x-xhieda. U dan x'jiġifieri kif nistgħu insarfuh. Jiena naħseb billi nkunu nies eżemplari, awtentiċi, nies illi nħobbu t-tieba, illi ma nqarqux u mhux biss, nies illi kif kien jingħad għal San Franġisk ma tantx kien bniedem illi jitlob, imma kien bniedem illi sar talba għaliex f'moħħu, f'qalbu, fuq fommu kellu dejjem lil Ġesu Kristu. Din hija xi ħaġa li nistgħu nagħmlu naturalment mhux minn rajna u biss bis-saħħa tagħna, imma bil-qawwa t'Alla. Billi nifhmu illi hu sejħilna għal din il-ħajja, billi nifhmu u nemmnu dejjem iktar illi aħna f'din id-dinja għandna missjoni preċiża, illi kull wieħed u waħda minna illi tassew jemmnu f'Ġesu Kristu għandu għan u jrid jasal għalih. San Pawl fl-ewwel lezzjoni li smajna jgħidilna dawn il-kelmiet: kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu u minn rajh, mhux fuq il-qalb jew bil-fors.
U naħseb din hawnhekk tagħmel xhieda vera u awtentika minn xhieda mhux vera u awtentika. Illi lilna li nemmnu f'Ġesu Kristu, ħadd ma jġelna nagħtu x-xhieda tiegħu, ħadd ma jitlobna xejn bil-fors, iżda nagħmluha minn rajna. U dan ifisser il-ħadd m'għandu jġelna li nkunu nies twajba u nħennu u ngħinu lil minu fil-bżonn u nitkellmu fuq Ġesu Kristu, imma nagħmlu dan kollu għaliex nemmnuh. Nagħmlu dan kollu għaliex konna l-ewwel nies illi għexna din it-tieba ta' Alla l-imbirek. Naħseb xhieda u forsi wkoll martirju fi żminijiet li qegħdin ngħixu għandu jfisser dan, illi jekk id-dinja kollha sejra lejn direzzjoni, aħna mingħajr ħadd ma jġelna immorru f'direzzjoni oħra għaliex nemmnu fit-tieba u fl-imħabba li Alla l-imbirek oġbu jagħtina. Din hija r-responsabilità tagħna ta' kull wieħed u waħda minna illi jgħid u jemmen f'Ġesu Kristu, illi għandna nagħtu din ix-xhieda minn qalbna, minn rajna, biex is-saltna tiegħu fuq din l-art tkompli tikber u tissaħħaħ. U naħseb illi jekk kull wieħed u waħda minna jirnexxielu jħalli xi ħaġa iktar tajba milli sab fid-dinja, id-dinja tinbidel u ssir dak il-post illi kulħadd jixtieq. Il-mulej iħobb lil min jagħti bil-ferħ. Imqawwijin bit-talb ta' San Lawrenz li offra ħajtu għall-mulej, ejjew nitolbu u ngħidu flimkien, ismana mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Ismana mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Nitolbu sabiex il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem id-dinja dejjem aktar ħilsa minn kull rabta mal-ġid ta' din l-art u tilmaħ lil Kristu fil-fqar. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Nitolbuk sabiex f'kull pajjiż fid-dinja il-qawwa politika tkun għas-servizz tal-ġustizzja u teqret is-sitwazzjonijiet ta' sfruttament u tal-miżerja. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Nitolbu sabiex l-ordni tad-djakonat inissel fl-insara ħafna mħabba għal qadi tal-aħwa l-aktar fil-bżonn. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Nitolbuk ukoll sabiex mis-sem tagħna f'din l-Ewkaristija nitalmu ngħixu mhux għalina nfusna imma għal mulej u għal ħutna billi noffru ħajjitna. Nitolbu. Ismana mulej għat-talb tal-martri tiegħek. Fis-skit ta' qalbna nagħmlu t-talba tagħna u nkunu ċerti li Alla qiegħed jismana. O Alla, int ħeġġeġt lil San Lawrenz b'imħabba kbira għalik u għall-aħwa. Kebbes fina l-koll in-nar ta' mħabbtek biex inħobbu u naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu Ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Inresqu quddiemek mulej l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz. Fit-tiba tiegħek ilqaħħom u għamel li jkunu għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għalissa Lawrenz ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġab meta turi l-qawwa tiegħek fil-qawwa tagħha. Sewwa sew fejn hemm iddajjef u issaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixxetalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddis, tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs, rat il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħaq il-kalċi, reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għaliex dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr. Għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Lawrenz u l-Qaddisin kollha, illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Miġburin flimkien madwar l-artal tal-mulej, ejjew nitolbu bl-istess kliem illi ju għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missirna illi inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħfrilna dnubietna, ma taħfniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu s-sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswa li n-nies itqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħejjin aħna li aħna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-demm ta' Kristu jħarsuni għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missieru lill-Liben
u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Issa li tmajtna bid-don qaddis tiegħek, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex dawn il-misteri li aħna l-qaddejja tiegħek iċċelebrajna illum fil-festa ta' San Lawrenz ikatrulna il-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox u jħariskom. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu is-Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Patri Colin Sammut, infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistaħ u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-inqattu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fis-sem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Eħlessejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna. Eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dawn fl-ard. Ħobżnata kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha,
speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw ir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek inajdu għaliex aħna t-turrifnati u li teva.
lilek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina oppija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamil. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sieħa tal-mewtan amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Letanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qalb tal-btana. Kristu il-qalb tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra
li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzi Falzon, Itlob għalina. Beata Addejodata Pisani, Itlob għalina. San Lawrenz Martri, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.